Il-kap nazzjonalista Adrian Delija qed jagħmel minn kollox sabiex jaħbi U-turn oħra dwar il-vot ta' sfiduċja li sejjaħ kontrih mill-fazzjoni Busuttil. Il-ħamis li għadda l-kap nazzjonalista Adrian Delija kellu jċedi għal pressjoni tal-fazzjoni Busuttil u aċċetta li jitlaqqa l-Kunsill Ġenerali fejn fih ser ikollu wkoll jitlob vot ta' fiduċja. Dan wara li għal bosta drabi ddikjara li ma kellu l-ebda intenzjoni li jagħmel dan. Madankollu f'intervista s-sibt filgħodu fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija prova juri mod ieħor hekk kif kompli għamel tiegħu issejħa l-Kunsill Ġenerali u vot ta' fiduċja fil-konfront ta' tmexxija tiegħu. Però derli li għandi nieħu l-prerogattiva jien u nieħu id-deċiżjoni jien u nvokajt jiena stess, iddeċidejt jiena stess bħala kap tal-partit taħt artiklu ieħor l-artiklu 30 illi għat is-saħħa l-kap tal-partit, illi huwa stess jekk jidhirlu fl-aqwa interess tal-partit issejjaħ Kunsill Ġenerali. U rrid insejħu dal-Kunsill Ġenerali. Iżda Delija għamilha ċara li anke jekk jiġi sfiduċjat mill-kunsillieri huwa se jibqa' kap tal-partit. Kapijiet u l-viċi kapijiet tal-Partit Nazzjonalista mhux aħna biss dejjem irridu jkunu protetti bl-għażla tat-tesserati għax inkella inutli ġibna tesserati kollha biex jivvotaw għanna kellna il-fuq ma' 15,000 minnhom illi vvotaw. Umbagħad ngħidulhom isma' mela 15,000 jiddeċiedu u mbagħad 150, 200 jew 1200 jaqilbulkom id-deċiżjoni. F'botta ċara lejn l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil huwa akkużah b'nuqqas tarġulija u tenna li b'differenza għalih jekk ma jkollux il-fiduċja tan-nies, jiġifieri tat-tesserati, jbaxxi rasu imma xorta jibqa' jaħdem favur il-partit għaliex hekk qal li titlob l-irġulija. Jekk għandi l-fiduċja tan-nies nibqa', jekk m'għandix imbaxxi rasi, nitlaq minn dik il-pożizzjoni u nara kif nagħmel biex ngħin xorta dik l-irġulija. Dak is-servizz. Da statement importanti ħafna semmi. Fl-intervista huwa kellu kliem jiebes ħafna għad-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi li ħadha drawwa jikkritika tmexxija tiegħu fuq il-midja soċjali. Hawnhekk akkużah b'kattiverija. Illi jibda jkun ftit iktar moderat, ftit inqas kattiv fuq il-midja soċjali illi għodda tant b'saħħitha illi nistgħu nużawha tant aħjar biex nofru il-parti tat-tajjeb, l-idea, l-opinjoni flok biss il-kattiveri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.